Kemm tieħu gost tippassiġġa fil-kampanja wara dik il-ġimgħa xogħol. Il-kampanja Maltija fost l-isbaħ fl-Ewropa. Bravo. Ieħor. U tis-sogra anke tarf tal-irdum basta jkollok il-profile pic biex titkessaħ bih. Però sitwazzjoni sabiħa, kultant malajr iddur u tispiċċa fit-traġedja. U meta l-affarijiet jidhru gravi u ma jistgħux isiru iktar gravi minn hekk, tirċievi t-telefonata. Hello, nispera li baqbattek xejn ħażin. Le. Ifhem, ma nafx meta jkun l-aħjar ħin għax ma nafx int mhux bħali, imma jiena dejjem l-affarijiet pending. Dejjem l-affarijiet pending, Meta ġuppillek fuq il-proprjetà ma tistax titlifha, hux veru? Le, ma nistax nitlifa. Tafa? Tafa qiegħed. Good. Dak x'kien? Il-mara. U għaddu sabaċ il-prezz, sur sammut, poġi bil-qeda ġej il-prezz. Aħjar li isma' minni. Kif tidzom sewe? Għadej zom sawte. $500,000 fully furnished. Il-ħanina. Bagenux, ma tistax titlifa ta' Le, żgur li le. trid tara l-veduta, żgur qatt ma rajt bħala. Isek qiegħed ftar fl-irdum. Le, ġieli raj bħala, għazgu. Dik ċans taħsebha sur samut, ħalli nix imdendela? Le, u bizzejet affarijiet ibdendli. Isma, il-mara tula l-prezz jew mhux qiegħda ħdejk. Propjament taħti qiegħda aktar minn idejja. Ups, mela ħin ħażin, jekk qiegħda taħtek ħanħallikom break a leg. Sur samut, ma naqtax, sur samut. Waqt naħseb